Replika diretta mill-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu fil-Belt Victoria Għawdex. Dan huwa Francesco Piottart illi iselmilkom u jilqakom għal dan il-kummentarju tal-velja ta' l-ordinazzjoni ta' Diaknu Franklin Mikallef għal Presbiterat illi sejra issir għada il-ġimgħa 24 ta' Mejju 2024 fil-Katedral tal-Assunta min idejn l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Franklin Mikallef huwa mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'Takerċem. Wara dawn it-8 snin ta' preparazzjoni bil-formazzjoni tiegħu fis-Seminarju Dioċesan, issa wasal fuq l-għadba tal-ordinazzjoni presbiterali tiegħu. Kif hija drawwa sabiħa fid-Djoċessi ta' Għawdex u f'diversi djoċessijiet oħrajn, lejlet l-ordinazzjoni presbiterali u eventwalment fejn ikun hemm lejlet ukoll dik diakonali, il-komunità nisranija tal-Knisja lokali, speċjalment il-qraba u l-ħbieb tal-kandidat tal-ordinazzjoni, kif ukoll il-komunità tas-seminarju jinġabru flimkien għal moment ta' talb, velja, kif jgħid isimha moment ta' preparazzjoni bit-talb u sara sabiex nitolbu għal dak illi għada jkun il-presbiter u l-ġdid fid-djoċesi tagħna. Din is-sena, din il-velja passni li moddija qiegħda ssir fil-ground tal-Iskola tas-Seminarju Minuri illi jinsab bib ma' bib, anzi tista' tgħid taħt l-istess saqaf kbir tas-Seminarju Maġġuri, iddedikat lill-Qalb ta' Ġesu. Hawnhekk minn hawn ftit tal-ħin ieħor sejra tibda din il-velja illi ġiet imħejja minn Dun Gabriel Gauci illi huwa il-viċi rettur ta' dan is-seminarju. It-tema magħżula għal-velja tal-ordinazzjoni hija maħuda mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korintin. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Fuq ġbija illi tinsab fuq is-santa u fuq il-poster tal-ordinazzjoni jidher propju Ġesu flimkien ma' Pietru l-Apostlu illi qiegħed propju jagħtih il-mandat sabiex ikun u jsir sajjied tal-bnedmin u propju jagħtih ukoll l-assigurazzjoni tiegħu illi minkejja djufijiet tiegħu huwa ikun miegħu. Sejrin issa nagħtu bidu għal din il-velja billi qabel xejn nisimgħu l-animazzjoni illi tambjenta u iddaħħal lil dawk preżenti fl-ispirtu taċ-ċelebrazzjoni. Eżis, flimkien mal-komunità tas-seminarju nilqakom għal din il-velja ta' talb bitħejjija għall-ordinazzjoni presbiterali ta' Diaknu Franklin Mikallef. Fl-ewwel parti se nitolbu flimkien skont tradizzjoni antika tal-Knisja li titlob permezz tas-salmi u qari mill-iskrittura mqazza qabel il-festi l-kbar jew ċelebrazzjonijiet oħra. Imbagħad ikun hemm waqtiet ta' talb personali u komunitarju quddiem Ġesu fl-Ewkaristija u t-talba pubblika ta' Diaknu Franklin. Hekk kif tintemm il-velja, tibqa' għaddejja l-adorazzjoni fil-kappella tas-seminarju matul il-lejl kollu. Inħeġġiġkom sabiex titfu l-mobiles tagħkom sabiex titħares klima ta' ġabra waqt din iċ-ċelebrazzjoni, kif ukoll sabiex tieħdu sehem fil-kant tas-salmi u kant ieħor li jinsab fil-librett li tqasmilkom. Għalhekk inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal din il-velja u nkantaw flimkien. Nieħdu anki l-opportunità biex insellmu nilqgħu magħna lil dawk illi qegħdin isegwu din ix-xandira permezz ta' radijiet komunitarji tagħna jew fuq il-mezzi soċjali tad-djoċesi. Qabel iż-żmien jgħix għal dejjem u bla tmiem intmu lej Alla-ħani sejjaħtilna hawnedin. Glorja nagħtu Kristu Ġesu f'dal-jum qaddis bil-grazzja għanej li naferrat firtilna dmubit dasek ħabbejt li l-bnedmin. Amen, alleluja. Kristu kien qabel iż-żmien jgħix għal dejjem
צדק משתית הנרצו פלימקין, כלי מכיסך על דאו כלי רבו, דסק הבית לנעל בני דמי, אמן הללויה. Kristukin abelizmin, yesh aldeyem ublatmim, int mulei Allahani, seyachtin na'anedim. Gloria natu Christu Jesu, och bokti checken al mitimbin, الصليب انتهيتك تميت داسك هبيت لنا البندمي أمين هللويا. كريستوكين أبلزمين يشال ديم وبراتمين انت مولاي اللهني سيحتي Gloria natu Christu Jesu, liben il-kbir li eshtahadim, barek fi xol dawalt imsejkni, dasek habejt li nal-bnedmi, amen alleluja. Kristukin abelizmin Kristu kien qabel iż-żmien, il-kliem ta' verżjoni bil-Malti tal-innu li kien inkiteb għal ġublew il-kbir tas-sena 2000, hekk kif ninsabu fuq l-għadba wkoll ta' ġublew ieħor dak ordinarju tal-2025. Noqogħdu bil-qiegħda. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan, kemm jitenna bir-rebħa tiegħek. Flimkien Ix-xewwa ta' qalbu jittajtilu, ma ċħatlux jittal fomu. għax inti l-qajtu bil-barka u r-ris, kuruna ta' debfin qetlu fuq rasu. Il-ħajja talbek u inti tajtilu, omor twil minn żmien għal żmien. Kbiru sebħu bir-rebħa li tajtu, ġieħu ġmiel int qiegħed fuq. Lilu tagħti barki tal-dejjem, tferħu tennih bis-seb ta' wiċċek. Għalhekk is-sultan fil-mulej jittama, għal-ħnina tal-għoli qatt ma jitħarrek. Tkabbar mulej bil-qawwa tiegħek, ħanannu nfaħru is-saħħa tiegħek. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien fil-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. Alleluja. Meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tas-sebħ magħmula minn wart li qatt ma jitbil. Alleluja. tajjeb li nfaħru l-mulej, li nannu lill-ismek inti l-għoli. Ixandru fil-ħodu it-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq ta' ċetra. Għax inti
مولاي فرحتني بميلك، على ميل ايديك ينعني بالفرح. كمو مكبر موليلة ميلتيك، كمو مول يحسي بيتك. البني دم بلا ما يعرفهمش، واللي بلا ما يفهمهمش. ام اريك يحضروا بهالحشيش الحزينة، ويوردوا داو كل اللي يعملوا الحزن. الكولات ينهردوا هالديهم، إما ينتمولي هالديهم في الأولي. Gloria للمسير وللبن وللسبيرتو سانتو. كيف كان في البدو يسعى ديهم، ويبقى ديهم تا ديهم آمين. فليمكن متى يدير الراي كبير تكسبوا الكورونا تا السبع، معمولة من ورد لقات ما يدبيل. قدي طيب وفديل، ادخل فلانة تا سيدك. عش لدواتيك مولاي، لدواتيك ينتلفوا، يتفرشوا داو كل اللي يعملوا الحزن. إما لي داس قلدو صحتني، زيت فوق صوابت لي فوقي. عيني يقفوا لدواتي، ودني يسموا بالتلفة الحزينة لأمواليا. البني دم جوز بحال ما يهدر، بحال شدرو طالبانو يكبر. مهاولين في دار المولاي، يهدروا في البتيه التمبيو تاعنا. صافي شو هيتهم هي الفروت يعملو، كلهم هايا وهورا. بيش شاندروا لجوستو المولاي بلاتاتي، وابدأ ما ينساب فيه. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو سانتو. كيف كان في البدو يساو ديم، ويبقى ديم تا ديم آمين. فليمكن قدي طيب وفديل، ادخل فلانة تا سيدك. Inti isma' klimi ħireġ minn fommi u twiddibhom f'ismi. L-ewwel parti ta' din il-velja llejla qed tieħu l-forma ta' uffiċċju tal-qari meħud mill-liturġija tas-sigħat bit-tliet kantiċi u lezzjoni kif se nisimgħu tinqara issa. Qari mill-ewwel littra ta' San Pietru Apostlu. Nitlob lil presbiteri li hemm foskom bħala presbiteru jien ukoll u xhud ta' tbatija ta' Kristu u bħala wieħed li għandu semm il-glorja li għad trid tidher. Irrow il-merħla ta' Alla fdata fidejkom. Ħudu ħsieba mhux bil-fors imma mill-qalb kif irid Alla, mhux għal il-ħbax imma bil-ħeġġa tal-imħabba, mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom xortikom, imma billi tkunu eżempju tal-merħla. Imbagħad meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu il-kuruna tal-glorja minsuġa minn wart li ma jitbilx. Hekk ukoll intom iż-żgħażagħ oqgħodu għall-kelma tal-presbiteri. Il-kol kemm intom imbagħad ilbsu l-umiltà ma' xulxin għax Alla jaqfilhom lill-kburin imma lill-umli jagħtihom il-grazzja. Kunu mela umli taħt lid setana ta' Alla biex hu jerfa'kom meta jkun il-waqt. Ixħtu fuqkom ħsibijiet kollha tagħkom għax hu jaħseb fikom. Kunu meqjusa u għassu, la għadu tagħkom ix-xitan
qisu il-jun jajjat, iduru jfittex li min se jibla. Iqfulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess batijiet tagħkom. Imbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li jsejħilkom għal glorja tiegħu ta' dejjem fi Kristu. U nnifsu jerġa' iġeddidkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqedkom fis-sod. Tiegħu hi s-seta għal dejjem. Amen. In-nies għandhom iħarsu lejna bħala ministri ta' Kristu u amministraturi tal-misteri ta' Alla. Mill-amministraturi wieħed jistenna li jkunu fidili. Ħafna jiftaħru bitjubitom. Iżda wieħed fidil min isibu. Mill-amministraturi wieħed jistenna li jkunu fidili. Il-kandidat għall-ordinazzjoni huwa mill-parroċċa ta' Kerċem id-dedikata fost l-oħrajn lil Papa San Grigor il-Kbir. U mill-kitbiet ta' dan il-Papa Kbir, appuntu mir-regalo pastorali l-aktar kitba importanti, se nisimgħu it-tieni lezzjoni. Qari mir-regola pastorali tal-Papa San Grigor il-Kbir. Jeħtieġ li l-imġiba tas-saċerdot tkun ogħla minn dik tal-poplu, daqskemm il-ħajja tar-raj hija differenti minn dik tal-merħla. Infatti, jixraq li dan jifli bir-reqqa kollha x'inhu dak li għandu jwasslu għal din ir-rettitudni daqshekk kbira. Infatti, u minħabba fih li l-poplu jissejjaħ merħla. Għalhekk jeħtieġ li hu jkun safi biħsibijietu, eżemplari femilu, meqjus fi skiet tiegħu, siewi fi kliemu, qrib ta' kulħadd bil-kompassjoni tiegħu u moti, iktar minn kulħadd għal kontemplazzjoni. Li jkun sieħeb umli ta' min jagħmel it-tajjeb, imma li jkun jibes frott il-ħeġġa ġustizzja kontra l-vizzji tal-midinbin. Ma jdajjefx il-kura tal-ħajja interjuri tiegħu fit-taħbit esterjuri u lanqas jitraskura l-ħtiġijiet esterjuri minħabba l-ġid interjuri. Dak li jmexxi l-erwieħ għandu jkun dejjem safi fi ħsibijietu sabiex l-ebda ħmieġ ma jniġġes lil dak li jilqa' fuqu dan l-uffiċċju u hekk ikun kapaċi jnaddaf anke l-qlub tal-oħrajn mitbajja tal-impurità. Jeħtieġ għalhekk li tkun nadifa li tmitt lilha nfisha biex tnaddaf dak li hu maħmuġ u li ma tħammitx aktar dak li tmiss minħabba t-tiċpis tagħha. Dak li jmexxi l-erwieħ għandu jkun eżemplari femilu biex hekk ikun jista' jħabbar lil ta' taħtu bl-istess għajxin tiegħu, it-triq tal-ħajja. U l-merħla li tmur wara l-leħen u d-drawwiet tar-raj timxi aktar il-qoddim bil-għajnuna tal-eżempji tiegħu milli bil-kliem tiegħu. Infatti dak li skont id-dmir li jisħaq minnu l-Ministeru u mistenni li jgħid affarijiet mill-aktar għolja. Minn dan l-istess dmir u mitlub li juri ħwejjeġ għolja fil-prattika. Dan minħabba li l-qalb ta' min jisma' tiġi aktar milquta mill-kliem li jitwettaq fil-ħajja ta' min qed jitkellem u dan bl-eżempju tiegħu jgħin lill-oħrajn iwettqu dak li jordnalhom bil-kliem. Dak li jmexxi l-erwieħ għandu jkun meqjus fi skiet tiegħu u siewi fi kliemu sabiex ma jgħidx dak li għandu jiskot u jiskot dak li għandu jgħid. Dan għaliex hekk kif il-kliem bla ħsieb iwassal għall-iżbalji, hekk ukoll l-iskiet mingħajr disċerniment iħalli fl-iżball lil dawk li jistgħu jiġu malma. Infatti spiss jiġri li l-mexxejja tal-erwieħ beżana li jitilfu l-istima tal-bnedmin joqogħdu lura milli b'mod liberu jgħidu l-verità. U skont il-kelma tal-verità ma jieħdux aktar ħsieb tal-merħla biż-żelu tar-rajja, imma jsiru merċenarji. Għaliex meta jistaħbew wara s-silenzju, ikunu bħalet jaħarbu minn quddiem lil pup. Imma meta dak li jira l-erwieħ ikun qed jitħejja sabiex jitkellem, dan għandu jkollu kull attenzjoni u sforz sabiex jitkellem bil-qies. Jekk jittieħed mill-kliem mhux immedjat, il-qalb tas-semmija tkun miġruħa mill-iżball. Barra minn hekk,
għandu jieħu ħsieb bil-kbir mhux biss li ma jgħid qatt kliem qarrieq jew fals, imma wkoll li ma jgħix il-verità b'ħafna tlablib u b'mod diżordinat. Spiss il-valur ta' dak li jingħad jintilef fil-qalb tas-semmija meta dan ikun ġej minn tpaċċpiġ bla għaqal u barra minn loku. Dak li jmexxi l-erwieħ għandu jkun qrib kulħadd bil-kompassjoni u jkun aktar minn kulħadd moti għal kontemplazzjoni biex jieħu fuqu fil-ġewwini tiegħu mimli ħniena id-djufija tal-oħrajn u biex imur lem minnu nnifsu u għaw jaspira għal dak li ma jidirx meta jola fil-kontemplazzjoni. Dak li jmexxi l-erwieħ għandu jkun sieħeb umli ta' min jagħmel it-tajjeb u bil-ħeġġa kollha jkun jibes kontra l-vizzji tal-midinbin. Hekk qatt ma jieqaf lit-tajbin u meta jkun mitlub mill-ħtijiet tal-ħżiena ma joqgħodx lura milli jaraf is-seta tal-ministeru tiegħu. B'dan il-mod huwa jqis lilu nnifsu indaqs mas-sudditi tiegħu li jagħmlu s-sewwa u jwarrab għal ġenb id-dinjità li ġie mlibbes biha fil-waqt li mal-ħżiena jisħaq dwar id-drittijiet tal-verità u tal-ġustizzja. Dak li jmexxi l-erwieħ m'għandux inaqqas il-kura tal-ħajja interjuri tiegħu u lanqas jitlaq l-ħtiġijiet esterjuri biex jieħu ħsieb il-ġid interjuri. Hekk li hu jingħata fl-attività ta' barra jitlaq il-ħajja spiritwali, jew inkella hu jagħti każ biss ta' ruħu jonqos minn dak li jrid irott lil ħutu permezz tal-attività esterjuri. Barra minn hekk għandu jassess fuq innifsu sabiex ma jkunx immexxi mix-xewqa qarrieqa li joġob il-bnedmin u meta jiddedika lilu nnifsu bir-reqqa sabiex japprofondixxi l-ħwejjeġ interjuri u jqassam bil-għaqal dawk esterjuri ma jfittix l-imħabba ta' min qiegħed taħtu aktar mill-verità. U meta l-emejjel tiegħu juru li hu barrani għad-dinja, l-imħabba lejh innifsu ma tagħmlux barrani quddiem il-ħalliq tiegħu. Imma dawn il-ħwejjeġ jistgħu jiġu mwettqa mir-raj jekk dan imnebbaħ mill-ispirtu tal-biża' u l-imħabba jimmedita kuljum bil-għaqal il-preċetti tal-kelma mqazza hekk li t-twissijiet divini isaħħu fih il-ħeġġa u l-attenzjoni għal ħajja tas-sema li tista' tinqered il-ħin kollu mill-ħajja ta' kuljum fost il-bnedmin. Ħudu ħsieb il-merħla kollha li tagħha għamilkom assisa l-Ispirtu Santu. Iraw il-Knisja ta' Alla li Alla kiseb bid-dem ta' ibnu. Mill-amministraturi wieħed jistenna li jkunu fidili. Iraw il-Knisja ta' Alla li Alla kiseb bid-dem ta' ibnu. Għadna kemm smajna forsi waħda mill-iktar siltiet importanti mill-kitbiet ta' San Girgor il-Kbir, il-famuża Regola Pastoralis jew Kura Pastoralis, trattat li hu kiteb għal kieriċi, il-lajċi, ir-rajja tal-irwieħ fil-fatt tal-sitt darbiet f'din is-silta li tmur lura għas-seklu 6 smajna lil San Girgor Papa jagħti istruzzjonijiet appuntu lil dawk li jmexxu l-irwieħ u jgħid x'għandha tkun il-ħidma u l-ministeru tagħhom. Kliem tassew approprijat f'din l-okkażjoni tal-lejla lejlet l-ordinazzjoni ta' Djaknu Franklin Mikallef. Noqogħdu bil-qiegħda. Ifirħu u tennew għax isimkom miktub fis-smewwiet jgħid il-mulej. Alleluja.
sin tijek, jajtu bil-ferħ il-ħbib tijek. Minħabba f'David il-qaddej tijek, twarrab xwiċċ sultan il-midluk tijek. Il-mulej ħalef weda lil David, u żgur li ma jerġax lura minna. Wieħed minn nisel tijek, jingħaddiet fuq it-tron tijek. Jekk ulidek iħarsu l-patt tiegħi, u l-preċetti li jien nagħtihom. Ulidhom ukoll għaldejjem, joqogħdu fuq it-tron tijek. Għax il-mulej għażel il-Sijon, u xtaqat tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-misfriħ tijaj għaldejjem, fiha rrid noqgħod għax ħabbejtha. Bil-barka nimla l-ħasnit tagħha, bil-ħobs inxabba l-foqra tagħha. Bis-salvazzjoni li bes il-qassisin tagħha, bil-ferħ jgħajtu l-ħbieb tagħha. Hemm min qajjem qawwa lil David, inħejjem nara s-sultan il-midluk tiegħi. Bil-mistija li bes l-edewa tiegħu, imma fuq tiddi l-kuruna tiegħu. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ikollok ħina mulej mill-poplu li jsejħulu bismek, min Iżrael li inta għaddejtu bibnek il-kbir. Ħatiġik ħasra mill-belt qaddisa tiegħek, Ġerusalem il-post tal-misfriħ tiegħek. Imla l-Sion blana ta' tifħirek, u t-tempju tiegħek bil-glorja tiegħek. Ixed għal dawk li jintħlaq fil-bidu, u tem il-profeziji li nataw f'ismek. Għati ħlasom lil dawk li jittamaw fik, u hekk jitwemnu l-profeti tiegħek. Ħati widem mulej għat-talba tal-ħaddejja tiegħek, skont il-barka ta' Aron fuq il-poplu tiegħek. U kull minnu fuq l-art jaraf li inti l-mulej u Alla ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, ifirħu u tennew, għax isimkom miktub fis-smewiet, jgħid il-mulej, Alleluja. U f'dan l-uffiċċju tal-qari prolungat illi qegħdin nitolbu permezz tiegħu il-lejla 3 salmi, 3 kantiċi, 2 lezzjonijiet u issa lezzjoni oħra meħuda minn San Pawl. Qari mit-tinjitra ta' San Paolo Apostlu lil Korintin. Ħuti, ikolli niftaħar, tassew li xejn mu se jiswieli, imma niġu għal viżjonijiet u revelazzjonijiet tal-mulej. Naf wieħed jemmen fi Kristu li 14 sena ilu kien meħud sat-tielet sema. Jekux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem, jiena ma nafx, dan Alla jafu. U naf li dan il-bniedem kien meħud fil-ġenna. Jekux fil-ġisem jew mingħajr il-ġisem, jiena ma nafx, dan Alla jafu. U sama jingħaddu ħwejjeġ ma jitfissrux bil-kliem
U li ebda bniedem ma jista' jgħidhom, b'dan niftaħar jien, imma bija nnifsi, ma niftaħarx li f'dak li hu dajjef fija. Għax kieku rrid niftaħar u ma nkunx qed nitbellaħ, għax inkun qed ngħid is-sewwa. Imma nżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mmurx nintefaħ biha nnifsi minħabba fil-kobor ta' rivelazzjonijiet, tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk tliet darbiet tlabt il-mulej biex jitbiet minni, iżda hu weġibni, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debolizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela, bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debolizzi tiegħi, bit-tajjir, bl-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq, minħabba Kristu, għax meta nkun dajjef inkun qawwi. Wara dik is-silta sabiħa minn San Pawl sejrin issa nisimgħu il-ħsieb li se jsir miċ-ċelebrant ta' din il-velja Dun Gabriel Gawci li huwa wkoll il-viċi rettur ta' dan is-seminarju maġġuri ta' Għawdex u ħejja dan it-test oriġinali il-lejla għal din il-velja bi preparazzjoni għall-ordinazzjoni. Aziz Franklin u eżis intom il-kolli inaqattu magħna hawnhekk il-lejla għal dan il-mument ta' tħejja għall-ordinazzjoni ta' dan ħuna permezz tat-talb. Aziz Franklin kemm hija xi ħaġa sabiħa u emozzjonanti għalina l-koll li nafuk, narawk qed tħejji ruħek għal-jum il-ordinazzjoni u li wasalt f'dan il-moment biex tirċievi dan id-don daqshekk kbir. Nimmaġina li hija xi ħaġa emozzjonanti għal ġenituri tiegħek, għal ħutek, għal familja tiegħek, għal ħbib tiegħek, għal parroċċa tiegħek, il-parroċċa ta' Kerċem illi ġej minna, partikolarment il-kappillan, il-Fader Brian illi meta ġien kappillan 15-il sena ilu, iktar 16 sena ilu jiftakrek għadek fil-primarja, propju illum waqt li kell konna qed niftakru xi affarijiet ta' meta Franklin kien abbati jien kont seminarista stejjer sbieħ. Emozjonanti għal min akkumpanjak f'din il-mixja. Niftakar meta fl-2016 jienu Fader Richard bdejna l-ħidma tagħna hawnhekk fis-seminarju jien bħala viċi rettur u Fader Richard bħala rettur wara ftit jiem konna lqajna lilek u lil sħabek hawnhekk fis-seminarju biex tibdew is-sena propedeutika. Hija emozzjoni għal min jafek żgħir, għal min ilu jafek u issa qed jarak tħejji ruħek biex tirċievi din il-grazzja. Ekku tassew hija xi ħaġa emozzjonanti għax għada ser tirċievi grazzja verament kbira. Grazzja l-ewwel nett għax kollox kif taf int telaq mill-mulej. Hekk kien il-mulej li sejjaħlek għal ħajja, sejjaħlek għal din il-grazzja, kien il-mulej li konfermak fis-snin tal-formazzjoni tiegħek, il-mulej li tak il-mezzi u id-doni li kellek bżonn biex inti tħejji ruħek, u il-mulej li tefa' l-barka tiegħu fuq l-umanità tiegħek, bis-sabiħ imma wkoll bid-djufijiet u anke bil-kontradizzjonijiet tagħha. U għalhekk il-Knisja tixtieq li ċ-ċelebrazzjoni ta' għada tkun ċelebrazzjoni kbira, ċelebrazzjoni solenni. Kont qed naqra ftit l-istruzzjonijiet li hemm fuq il-missal, dak il-ktieb illi minn fuq aħna ngħidu insegwu iċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti. Ekku il-missal għal qudiesa ta' l-ordinazzjoni presbiterali fl-ewwel vers, propju fl-ewwel vers jgħid hekk.
L-ordinazzjoni tal-presbiteri għandha ssir fjum li fih jistgħu jiġu għalija għad kbir ta' fidili. Għaliex dan? Għaliex ma nagħmlux l-ordinazzjoni b'mod privat fil-kappella tas-seminarju fil-għodu kmieni, imma hemm bżonn illi jiġu n-nies, jiġi l-poplu ta' Alla. Hekk għaliex se nassistu għall-ikbar ħaġa li se ssir miegħek u allura din hemm bżonn illi niċċelebrawha. Il-grazzja ta' Alla li kollox ġej minnha, indipendentament minn dak illi ser tagħmel int. Anki jekk se tikkoopera ma' din il-grazzja u l-Knisja f'Għawdex għandha l-fiduċja li inti se tkun qed tagħmel dan, xorta waħda dak li se tgħid int u dak li se tagħmel int qatt mhu se jkun ikbar, qatt mhu se jkun iktar importanti minn dak illi ser jiġri għada. U għalhekk nifirħu għal dan id-don tas-sew kbir. U ħanifirħu miegħek u għalik minkejja li inti għada m'inti se tagħmel xejn. Kull ma se tagħmel hu li titla' l-katedral bħalma se nagħmlu aħna, u wara illi twiet illi se tmexxi, se tiċċelebra u se xandar il-kelma f'isem Kristu, u wara li twiet l-ubbidjenza inti toqgħod fi skiet tagħlaq ħalqek u se jkun l-isqof f'isem il-Knisja li jitlob fuqek, mhux se tilbes ta' assisint imma se tiġi mlibbes, mhux se tidlek idejk int imma se jkun l-isqof li ser jidliklek idejk, mhux se tqiegħed idejk inti stess fuq rasek, ma se jkunu l-isqof u l-presbiteri li se jagħmlu dan fuqek, hekk sinjal li dan don illi qed jingħata għalek. Imbagħad xi terġa' tiftaħ ħalqek tkun ġa qassis. Hekk se jagħmel kollox il-mulej Ġesu għalik permezz tal-Knisja tiegħu. Hekk u l-missal jgħid ukoll li l-isqof għandu jistieden imbagħad qassisin oħra biex jikkonċelebraw miegħu f'din il-qudiesa. Hekk u l-preżenza tagħna b'mod partikolari l-preżenza tagħna s-saċerdoti fil-Knisja għada. L-importanza li aħna nkunu hemm turi illi din mhix xi ħaġa tiegħek biss. Xi ħaġa illi tingħata lilek, għalik, imma l-Knisja wkoll għall-oħrajn permezz tiegħek. U għalhekk importanti li jkun hemm ħadd ieħor miegħek, sħabek il-ġodda, inti u tilqa' dan id-don. Imma grazzja li peress hija kbira għandha wkoll peace magħha, peace illi huwa kbir. Smajna fil-qari mir-regola pastorali ta' San Girgor, hekk xi ftit mill-affarijiet mitluba minna. U interessanti li f'dak il-ktieb San Girgor l-ewwel net li qed jikteb għalih innifsu u jgħid fl-introduzzjoni, jgħid kull ma jmur qed ninduna bħala papa illi dawn l-affarijiet huma neqsin fija, allura qed nippritkawhom lili nnifsi. Hekk u allura smajna u x'hekk l-ekwilibrju perfett bejn l-azzjoni u l-kontemplazzjoni, l-attenzjoni għall-oħrajn imma wkoll l-attenzjoni għall-ħajja interjuri tiegħek, l-ekwilibrju bejn is-skiet u l-kliem, bejn il-verità u l-mod kif tgħidha, l-mod kif twassala, bejn il-qadi u l-awtorità. Hekk quddiem dan kollu tiġi spontanja l-mistoqsija ta' San Pawl, li ma naħseb anki lilek. Hekk San Pawl fit-tieni ittra l-Korintin jisaqsi, min jotta għal dan kollu? Min hu kapaċi għal dan ix-xogħol? Hekk hu interessanti li inti stess fuq l-invit fakkartna permezz ta' silta oħra minn din l-ittra, mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin li għandna qudiemna hawn, tikkwota il-kliem ta' Kristu hekk kif miġjub minn San Pawl fl-istess ittra. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Din il-frażi ma setgħetx ma daħlitx f'qalbek u qalb is-seminaristi l-oħrajn peress li hija stampata bittri verament kbar
fuq il-ħajt tal-prayer room li għandna fis-seminarju. Kull sena ikun hemm is-silta il-frażi li tkun qed tmexxina dik is-sena. Din is-sena din il-frażi biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi hija partikolarment kbira. U kbira mhux biżball. Imma għaliex kienet frażi li laqtet ħafna lill-komunità tas-seminarju fl-irtir tal-bidu ta' din is-sena f'Settembru li għadda. U l-predikatur qasam mal-komunità l-esperjenza tiegħu. Irrakkonta kifex din il-kelma tal-mulej Ġesu li jgħid lil Pawlu biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi fid-djufija tiegħu. Hekk, Aziz Franklin, biżżejjed għalik il-grazzja tal-mulej Ġesu fis-sabiħ u fl-ikraħ, meta tħossok kapaċi, meta tħoss li t-talenti tiegħek qed jgħinuk u meta tħoss li d-djufija tiegħek qed tipparalizzak. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Interessanti li din hija l-unika darba li Pawlu jikkwota lil Ġesu fl-ittri tiegħu. Żgur li kien jaf partijiet mill-Vanġelu jew li kellu anki il-parċmini, ir-rombli tal-Vanġeli miegħu. Ma Pawlu darba biss fl-ittri jikkwota il-Ġesu. Dan il-vers, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. U jgħid li Ġesu għala lilu direttament din il-ħaġa. U donnu li mhux biss biżżejjed il-grazzja ta' Ġesu għal Pawlu, imma biżżejjed għalih li jiftakar u jfakkar din il-kelma li qallu il-mulej Ġesu. Għal xi raġuni jew oħra ma jħoss il-bżonn li jfakkar kliem oħrajn minn tal-mulej Ġesu, biżżejjed dil-kelma. U anki jint qed tfakkar lilek innifsek u lilna s-saċerdoti u l-imam din kollha illi biżżejjed għalik dak li se tirċievi għada. Illi ovvjament ma jiqafx ma' għada, ma jillimitax ruħu għal għada, imma jkompli kull jum tal-ħajja tiegħek fis-saċerdozzu tiegħek. U din il-grazzja li l-mulej Ġesu se jtik mhux biss hija bżonjuża imma suffiċjenti, biżżejjed. Għax il-mulej se jtik kollox. U aħna qed nitolbu għalik biex tilqa' dan id-don. U dejjem tibqa' tqisu bħala biżżejjed mingħajr ma tixba minnu, jew tibda tfittex xi ħaġa oħra, jew tittrattah bħala imma dejjem tibqa' titrattah bħala don li ingħatalek u allura jimlik bil-gratuità u bl-imħabba ta' min tawlek. Il-mulej miegħek, Aziz Franklin. Dik kienet ir-riflessjoni sabiħa mimlija erf u anki imħabba ta' Dun Gabriel Gawċi, il-Viċi Rettur tas-Seminarju Maġġuri ta' Għawdex, is-Seminarju tal-Qalb ta' Ġesu, u wkoll mill-parroċċa ta' Kirċi, allura jaf lil Franklin differenza ta' ftit snin personalment, imma reġa' poġġa quddiem il-ħsieb tiegħu il-kelmi ta' San Grigorju l-Kbir fir-regola pastorali u fuq kollox ta' San Pawl fit-tinjitra tiegħu il-Korintin, kliem li id-diaknu Franklin għażel biex ikunu tema għal-velja u għall-ordinazzjoni, kliem li kif qal Dun Gabriel jinsabu din is-sena wkoll bitri kbar fuq il-ħitan tal-prayer room tal-istess seminaristi. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, hija kelma li l-mulej Ġesu jgħid lilna wkoll illum kif qal lill-Apostlu Pawlu missierna, kif jgħid ukoll lid-diaknu Franklin il-lejla biex tassew jimliħ bil-kuraġġ quddiem l-impenn, il-missjoni li qiegħed jibatu għalija. Issa flimkien mal-Knisja kollha inkantaw l-innu tarat il-ħajr it-Tedejum lilek u Alla nfaħru. Dan huwa l-innu li kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tkanta fl-uffiċċju tal-qari
parti mill-liturġija tas-sigħat biex tfaħħar il dak li huwa il-ħalliq ta' kollox, il dak li jisejjaħ lil Franklin sabiex għada jersaq u jiġi ordnat presbiteru. Lilek il-kerubini u s-serafini ixandru bla edha. Addis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti. Ismewitu l-art mimlija bil-kobor tas-sebtijek. Lilek tfaħar, il-ġemma glorjuża tal-apostli. Lilek ifaħar l-sabiħ tal-profeti. Lilek ifaħru, il-qtajja tal-martri rebbieħa kollhom juda. Mad-dinja kollha il-Knisja mqazza tistqar fik. Il-missier ta' komor bla-is. Li bentijek miqjum veru waħdini. U l-Ispirtu Santu id-difensur. Kristu inti Sultan glorius. Inti min dejjem min il-missier. Int biex teħles lil-bniedem ma stmerrejċ tinżel f'ġuf ta' verġni. Int ħriġt rebbie fuq is-seta tal-mewt u ftaħt is-salta ta' smewwiet tal-milemmen. Int qiegħed fil-leminija ta' Alla fis-seb tal-missier. Aħna nemnu li inta terġa' tiġi bħala mħallef. Nitolbuk għalhekk li tgħin lill-qaddejja tiegħek li int fdejt b'demmek il-għażiż. Għamel li nissibu mal-qaddisin tiegħek fil-glorja ta' dejjem. Salva lil-poplu tiegħek mulej, birek lil-wirt tiegħek. Kun ir-raj tagħhom, erfa'hom għal dejjem. Min jum għal ieħor aħna nberkuk. U jfaħru ismek għal dejjem, u għal dejjem ta' dejjem. Għamel mulej lillum, inħarsu ruħna minn kull dnub. Enna li namulej, enna lina. Ħatkun fuqna mulej it-tiba tiegħek kif fiki it-tama tagħna. Fik mulejjin nisken, ma jkolli għatax nifixel. Nitolbu. O Alla, inti taf xem f'qalb il-bniedem u tara fil-femmit tiegħu kollha u xejn ma hu moħbi għalik. Sawwab l-Ispirtu Santu fuq il-qaddej tiegħek Franklin u naddaf il-femmit ta' qalbu imlih bl-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex iħobbok bimħabba sħiħa
u jistħoqlu ifaħħrek u jaqdik kif jixraqlek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li ju Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ninżlu arku bdejna biex nilqgħu il-mulej Ġesu fil-Ewkaristija. Kun ir-raj tagħhom erfaħħom għal dejjem, kantajna fl-innu sabiħ tat-Tedeum flimkien mal-Knisja kollha. Tassew il-mulej Ġesu huwa ir-raj il-kbir tal-Knisja tiegħu. Huwa hu li jażel minn qalb il-poplu Alla rajja li mhux b'mertu tagħhom imma bażla tiegħu huwa jagħmilhom kooperaturi fit-treġija tal-Knisja għal ġid mhux tagħha biss imma tad-dinja kollha. Huwa dan ir-raj il-kbir li issa joqgħod f'nofsna fil-preżenza ħajja tiegħu fl-Ewkaristija. Id-djaknu ieħor Matthew Borch mill-parroċċa tax-Xara illi jiġi ordnat presbiteru il-qudiem mhux fl-ordinazzjoni ta' għada imma li jinsab fl-istess sena tal-formazzjoni bħal Franklin, issa mexxa l-proċessjoni Ewkaristika u qiegħed f'nofsna fil-għoli biex inħarsu leh u nadurawh lil Ġesu Ewkaristija fl-isfera ejjew il-koll flimkien anki minn djarna flimkien nitolbu naduraw u natu qima. Issa sejrin nitolbu b'talba sabiħa ta' San George Preka illi huwa jissuġġerixxi għal momenti ta' adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija il-kwotidje. Ejjew nagħmlu tagħna din it-talba llejla b'intenzjoni speċjali għal ħuna id-djaknu Franklin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ikun imbierek u infaħħar is-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Minn fuq il-libretti li għandna fidejna ngħidu flimkien il-kwotidje it-talba lill-Alla tagħna ta' San George Preka. Sinjur Alla, inti hawn u jiena fik, inkellmek u inti tismani, nitolbok u inti tatini. Għaliex inti urejtna fl-Iskrittura mqazza li huma delizzja għalik li inti tkun mawliet il-bnedmin u koll li tridna nirrikorru lejk f'kull bżonn tagħna. Għalhekk b'kunfidenza nitolbuk bħala awliet lill-missier tagħhom. Sinjur, għatik l-isem tiegħek. Sinjur Alla, saltan fuq kulħadd. Sinjur Alla, iddefendi l-ġieħ tiegħek. Sinjur Alla, għarraf lilek innifsek. Sinjur Alla, għamel il-volontà tiegħek. Sinjur Alla, ifraħ bl-opri tiegħek. Sinjur Alla, itaxxaq bik innifsek. Sinjur Alla, uri l-ġmiel tal-liġi tiegħek. Sinjur Alla, gawdi t-teżori bla tarf tiegħek. Sinjur Alla, jikkonverti lejk il-midinbin. Sinjur Alla, jippersevera l-ġusti. Sinjur Alla, salva l-agonizzanti. Sinjur Alla, għati l-mistriħ lil-fidili mejtin. Sinjur Alla, farraċ l-imniktin. Sinjur Alla, dawwa l-injoranti. Sinjur Alla, fejja il-morda. Sinjur Alla, għati l-għajnuna lil-minu fil-bżonn. Sinjur Alla, irrassenja l-inkwetati. Sinjur Alla, saffili qalbi. Sinjur Alla, għatini l-Ispirtu ta' Kristu. Sinjur Alla, eħlisni mill-inganni. Sinjur Alla, jiddiriġini f'kull triq tiegħi. Sinjur Alla, ferraħni bil-paċi tiegħek. Sinjur Alla, żommni dejjem fidejk. Sinjur Alla, itfa' fija l-ispirtu tas-sagrifiċċju. Sinjur Alla, fittixni biex nadurak. Sinjur Alla, ewti ir-ruħ tiegħi. Ġesu Kristu Nazzarenu, Sultan tal-Lut, ibben wieħed ta' Alla l-ħaj u tal-Om Verġni Marija, medjatur wieħed tagħna l-bnedmin quddiem Alla. Uri l-pjagi divini tiegħek lill-ġustizzja ta' Alla
u biljet tiegħek salva d-dinja kollha. Għal minuti li ġejjin inkomplu bl-adorazzjoni personali tagħna fis-silenzju min irid jista' joqgħod bil-qiegħda. Tlabna b'din it-talba sabiħa tal-Qaddis Malti San George Preka, illi propju aktar kmini dan ix-xahar fid-9 ta' Mejju iċċelebrajna il-festa tiegħu. Don George Preka illi kellu din l-imħabba speċjali lejn Ġesu, tassew li kif sejjaħlu l-Papa Benedettu 16 huwa t-tieni missier ta' Malta fil-fidi wara l-Apostlu missierna San Pawl huwa jindirizza bi kliem tassew intens f'din it-talba il-kwotidja lill-Alla li hu sejjaħlu dejjem b'dan it-titlu din l-invokazzjoni Sinjur Alla. Tassew huwa għaraf falla dak li huwa is-sit is-Sinjur il-Mulej. Inkomplu nħallu dawn il-kelmiet li tlabna bihom idewluna u jiftħulna qalbna l-lejla hekk kif flimkien mal-komunità Nisranija kemm dik preżenti hawnhekk fil-ground tas-seminarju minuri ta' Għawdex, kemm dawk li huma maquda f'dan il-mument ta' talb minn kull imkien. Diffiċli nkunu nafu kemm huma maqudin magħna f'dan il-mument minn postijiet differenti, forsi anki fostkom uħut illi intom morda konfinati għas-sodda tal-mart tagħkom. Il-Mulej Ġesu u għad-dawl tagħna u għal-faraġ u għat-tama illi jimla l-qalb ta' kull bniedem. Aħna li aħna l-koll dajfin bil-modi tagħna u għandna bżonn tal-qawwa tiegħu. Nitolbu ilu din il-qawwa l-lejla, nitolbuha qabel xejn għal-ħuna Franklin illi ukoll huwa bniedem dajjef tassew li qed jersaq għal dan id-don kbir tas-saċerdozju imma jibqa' bniedem ta' dem u l-laħam illi għandu bżonn tas-sostenn u t-talb biex ikun tassew raj skont il-qalb ta' Ġesu. Aħna nafu li anke fost is-saċerdoti tagħna hemm id-djufija, saċerdoti li jagħmel ukoll id-nubijiet u n-naqqasijiet tiegħu. Kultant ċertu noqqasijiet kif nafu biżżejjed sfortunatament huma wkoll ta' skandlu għall-komunità għad-dinja. Imma daqstant ieħor għandna saċerdoti qaddisa, saċerdoti li ifittxu fil-ħajja ta' kuljum ħafna drabi b'sagrifiċċju impenn u fil-moħbi illi wettqu r-rieda ta' Alla għalihom u jkunu strument tal-grazzja ta' Alla. Is-saċerdot għandu dan il-privileġġ mhux b'mertu tiegħu kif edna, imma bi grazzja ta' Alla illi iġib fuq l-altar f'nofsna il-ġisem u d-dem tal-Mulej illi iwaslilna u jatina il-maħfra tiegħu illi qassam id-doni tal-grazzja tiegħu permezz tas-sagramenti, permezz anki tal-predikazzjoni tal-kelma. Il-snin tas-seminarju iħejju l-djakni li jersqu għas-saċerdozju sabiex ikunu xi ftit aktar preparati għal din il-missjoni li hija dejjem ħafna akbar minnhom. U dan hu li qed jagħmel Franklin il-lejla qed jersaq f'dawn l-aħħar momenti biex jitlob lil Mulej Ġesu sabiex jagħtih dawn id-doni tiegħu u nitolbu aħna wkoll għalih quddiem Ġesu li waħdu kif qed nisimgħu l-lejla biżżejjed il-grazzja tiegħu sabiex issaħħaħ il dawk li jitlu għal-ministeru għafdat lilhom mill-Knisja permezz tal-isqof għada fl-ordinazzjoni bitqejt tal-idejn u d-dilka biż-żejt. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra wara dawn il-waqtiet ta' adorazzjoni fiskiet kif hija drawwa f'din il-velja il-kandidat għall-ordinazzjoni id-Djaknu Franklin sejjer jagħmel quddiem Ġesu Ewkaristija f'riġlejn ir-raj it-tajjeb it-talba stqarrija tiegħu li tiġbor xi ftit ukoll is-sentimenti li huwa qed iħoss, sentimenti żgur imħalta b'ħafna emozzjonijiet ta' ferħ, ta' biża', forsi anki ta' dubji, ma anki ta'
ħafna u ħafna inkoraġġiment ġej ukoll mill-komunità illi takkumpanjah bit-talb tagħha. U dan kollu jippreżentah fi ftit kliem quddiem Ġesu Ewkaristija, mument anki ta' kuraġġ għall-komunità illi f'kull saċerdot ġdid terġa' tilmaħ il-grazzja kbira ta' Alla illi iħares b'imħabba fuq il-Knisja tagħna f'Għawdex u jagħtiha rajja skont qalbu. U għal-moment ukoll illi fih nitolbu għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u għal ħajja konsagrata mill-Knisja tagħna, imma anke vokazzjonijiet fil-familji tagħna, vokazzjonijiet għal ħajja miż-żewġa, għal ħajja lajkali. Aħna kollha magħmdin u allura imsejħin biex inkunu parti minn din il-missjoni tal-Knisja. Ejjew nibqgħu aħna wkoll ftit fiskiet u b'dan kollu f'qalbna nitolbu lil Ġesu iberikna u jkompli jħobbna. Ftit sigħat biss bogħod mill-ordinazzjoni presbiterali tiegħu, id-Djaknu Franklin Mikallef mill-Parroċċja ta' Kerċe, f'din il-velja llejla bit-talb mill-komunità kollha għalih sejjer issa jagħmel l-istqarrija tiegħu, it-talba tiegħu quddiem Ġesu Ewkaristija biex bħallum tant drabi oħra jitgħallem jintasab quddiemu u jitolbu. Xirrot li l-mulej għal-ġid kollu li għamel miegħi. Mulej, qiegħed hawn quddiemek lejliet l-ordinazzjoni presbiterali. Min jaf kemm il-darba pinġejt f'moħħi dan il-mument. Imma issa wasal u m'għandix biżejjed kliem biex nartikola kull ma qed inħoss. Imma żgur li bħalissa inħoss li għandi niżik ħajr b'qalbi kollha għal-ġid kollu li għamilt miegħi u li għadek tagħmel miegħi. Ma kienx qasira t-triq sawn u anqes kienet dejjem faċli. Però llum inħares lura u nista' ngħid li kull esperjenza kienet provvidenzjali. L-esperjenzi sbieħ qawwewni bil-kuraġġ biex nibqa' miexi. Imma llum mulej inħares lejn l-esperjenzi jibsa u ninduna li kienu dawn li bnewni u naġruni biex illum wasalt sawn. U mill-ewwel jiġi f'moħħi il-vrus tas-silta li għażil tal-ordinazzjoni. Is-silta fejn inti li San Pawl tgħidlu biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi
Għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Dan il-vers ninħares lejn il-ħajja tiegħi u lejn il-vokazzjoni tiegħi minn lenti differenti. Stajt naqra l-ħajja tiegħi minn perspettiva differenti. Huwa fidju fija u fin-nuqqas ta' preċiżjoni li jien stajt nintebaħ bik f'ħajti. U ta' dan ngħidlek grazzi. Żgur li ġew mumenti fejn gergirt meta l-affarijiet ma ġewx mill-ewwel kif xtaqt. Imma kien hemm bosta momenti fejn wara xi żmien kelli nibla kliemi u nitbissem għaliex ninduna li l-pjanijiet tiegħek għalija issuperaw dak li jien kont qed nippjana. Għalhekk ma nistax ma nibdiex billi nirringrazzjak tal-familja tiegħi. Minix ġej minn familja perfetta u ta' dan ngħidlek grazzi. Minix li ben ideali u ta' dan anke nirringrazzjak. Diversi drabi ikollna nieħdu paċenzja b'xulxejn id-dar. Imma din kienet l-iskola li lili għalmitni jinħobb. Żgur li mingħajr il-familja tiegħi jien qatt ma stajt niskopri il-vokazzjoni tiegħi. L-imħabba vera mhix l-imħabba tal-fairy tales, imma hija dik li lesta li tagħti lilha nfisha. Dan għalmu lill-ġenituri tiegħi. Grazzi wkoll tal-li tajtni lil-ħuti li magħhom għext l-esperjenza sabiħa ta' tfulija u huma s-sapport tiegħi. Ma kontx dejjem tifel mimli arja u ċert minn innifsi. Fit-tfuliti ġew momenti fejn xtaqt li kont tifel aktar arjus u nammetti li għadni nġor marki ta' dawn il-feriti. Għal diversi snin kont naħseb li xejn tajjeb ma jista' joħroġ minn din l-esperjenza. Però ma' żmien, bħal San Pawl, ittendejt li anke hawn f'din id-djufija kienet qed tidher il-grazzja tiegħek. U allura llum nirringrazzjak għaliex din l-esperjenza għamlitni bniedem sensibbli u attent għal bżonnijiet tal-oħrajn. Kienet waħda mill-motivazzjonijiet li jimbuttawni biex nidħol is-seminarju u nsir saċerdot. Dan il-proċess ma kienx faċli u anqas kien ikun possibbli li kieku ma kellix diversi għajnuniet li jigwidawni u mexxewni. L-ewwel għajnuna kienet il-parroċċa ta' Kerċem. Il-grupp tal-Abbatini kien parti essenzjali mill-mixja vokazzjonali tiegħi. Nirringrazzjak tal-kappillan Dumbrajin li ġie Kerċem meta kelli 8 snin. Investa ħafna enerġija u ħin u kura ħafna lill-grupp tal-Abbatini. U kien għalhekk li kellna grupp sabiħ tal-vokazzjonijiet fil-parroċċa fi żmien li fih jien kont fis-sekondarja. Dan il-grupp kellu għan komuni. Konna kollha qed infittxu x'inhi l-vokazzjoni tagħna. X'inhu dak li fil-ħajja ser jagħmilna kuntenti. Fil-parroċċa dejjem niftakar ukoll seminaristi differenti li minn sena għall-oħra is-seminarju kien jibgħathom biex jagħmlu esperjenza pastorali f'ta' Kerċem. Anke dawn, nirringrazzjak tagħhom mulej. Tawni eżempji sbieħ u stajt nirrelata ħafna ma' dak li kienu jgħidulna u jaqsmu magħna. Iż-żmien tas-sixth form imbagħad kien żmien fejn bdejt noħroġ ftit minn qoxorti. Kien żmien sabiħ fejn apprezzajt id-diversi possibbiltajiet li kelli. Kien żmien fejn tħabatt biex għażilt inkomplix għall-università jew nkella mmurx is-seminarju. F'dan il-perjodu bdejt nitgħallem nitlob b'mod differenti. Naħseb li dan kien iż-żmien fejn bdejt ninduna li fit-talb nista' nkellmek bħala ħabib tiegħi u li t-talb mhux biss dak li nitgħallmu bl-amment. Indunajt li nażel x'nażel xi ħaġa bil-forsi kolli nħalli warajja. Però ħassejt li għalija bħala saċerdot dak kien il-mod kif stajt inħobb l-aktar u donni bdejt naraf li nkun l-aktar kuntent meta nħobb. Wara dan iż-żmien bdejt is-seminarju. L-ewwel is-sena propedeutika u mbagħad is-snin bħala seminarista. Bħal kull esperjenza oħra ġdida, il-bidu kien fih libes tiegħu.
Però hawnhekk sibt ħafna għajnuna li għenitni niskopri aħjar jien minn jien. X'inhi l-vokazzjoni tiegħi? Kif nibni relazzjoni tajba u profonda miegħek mulej? U kif nista' nkun saċerdot tajjeb? Għalhekk nirringrazzjak ta' diversi formators li kelli matul 8 snin. Nirringrazzjak ta' sħabi s-seminaristi li magħhom samt u mxejt din il-mixja. Mingħajr sena, mingħajr sentejn u minn aktar. Bnejt ħbibriji sbieħ. Ħbibriji fejn tħakna ħafna. Abadna ma' xulxin. Imma anke fejn stajna insiju li xulxin u nisimgħu lil xulxin. Nitolbok ukoll għalihom mulej. Biex fil-mixja tagħhom individwali ikomplu jarfu dak li inti qed issejħilhom għalih. Nirringrazzjak ukoll tal-preżenza tas-sorijiet fis-seminarju li fis-silenzju u d-dedikazzjoni tagħhom għalmuni kif inħobb fiskiet mingħajr daqta trombi. Magħhom nirringrazzjak tal-ħaddiema u tal-volontira li huma wkoll parti mill-familja kbira tas-seminarju. L-esperjenza tas-sena intermedjarja kienet ukoll l-esperjenza li mhux biss immarkat in-nofs tal-mixja tiegħi fil-formazzjoni imma anke markat il-mixja vokazzjonali tiegħi. Ta' din ukoll nirringrazzjak mulej. Grazzi tal-li tul din l-esperjenza inti irnexxielek tħarbat il-pjanijiet kollha tiegħi. Kienet din l-esperjenza li lili uritni li għandi nafda aktar fik. Nintela aktar mal-kurrent tiegħek u ma nkunx riġidu. Dik li kellha tkun sena l-Italja inbidlet f'sena Malta. L-isfidi li ħsibt li frankajt għax ma kienx ser ikolli għalfejn insifer inbidlu fl-isfidi li jien dakinhar l-aktar li kelli bżonn. F'dan id-dawl nitolbok mulej sabiex matul is-saċerdozju tiegħi nintelaq f'idejk, inħallik tidħol u tibdilli jew tħarbat li l-pjanijiet tiegħi. Int taf jien x'għandi bżonn verament. Jien nsemmi s-sena barra, jiġu f'moħħi diversi persuni, benefatturi spiritwali, li kontinwament isostnuni bit-talb. Ta' dawn nirringrazzjak mulej. Nitolbok iżżomm idejk fuqhom u tpattilhom għal 100 darba aktar il-ġid li jagħmlu. B'mod speċjali nitolbok tbierek lin-nannies tiegħi. Nirringrazzjak ukoll tal-ħbieb tiegħi li huma għalija baston li fuq u nserraħ meta ngħejja, il-post fejn naqsam il-ferħ tiegħi u dawk li jżommuni saqajja mal-art u jiftħuli għajnejja meta jkolli bżonn. L-esperjenzi pastorali li kelli ċans inwettaq matul dawn is-snin laqqowni ma' diversi realtajiet u persuni. Kull persuna ġor storja. Kienu diversi l-istejjer li ltqajt magħhom u li għalmuni ħafna. Kull parroċċa li magħha missejt matul il-mixja tiegħi għenitni nifhem min hi l-Knisja, x'inhu l-irwol tal-qassis fil-Knisja u kemm il-ħidma pastorali tagħna trid titla' dejjem l-ewwel mill-esperjenza personali li nagħmel jien tiegħek f'ħajti qabel ma mmur nwaslek għand l-oħrajn. Ġara vojta ma tistax timla t-tazza b'dak li m'għandix. Tappa oħra importanti kienet is-sena li għext bħala djaknu, ministeru li rċevejt f'Ġunju li għadda. Kienu diversi l-esperjenzi li għext matul din is-sena, esperjenzi li dewquni jidduwa ħelwa tal-imħabba li titbaxxa u taqdi. Jalla dan il-karattru ta' għaddej li bih ġejt moni nibqa' nozzu u ngħixu anke fis-saċerdozju tiegħi. Mulej, din it-talba twila hija xhieda ta' kemm il-vokazzjoni mhix xi ħaġa tiegħi waħdi, imma ġrajja li hemm ħafna nies parti minnha. Nitolbok mulej biex tħarisni mit-tentazzjoni li naħseb li l-vokazzjoni saċerdotali hija xi ħaġa tiegħi waħdi, xi proġett personali. Kompli għatini persuni li jgħalmuni bl-eżempju tagħhom u li jiftħuli għajnejja bil-pariri tagħhom. Fuq kollox mulej, tallinix ninsa li qalbi ma tista' qatt tkun mimlija verament
jekk mhux bil-imħabba tiegħek. Quddiem id-djufijiet tiegħi naraf li ma żiltniex għax jien aħjar minn ħadd ieħor jew aktar denju. Huma ta' konsolazzjoni kbira għalija il-kliem li inti tennejt li San Pawl u li nħossok qed ittennihom lili llejla. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Il-qamulej din l-iva tiegħi. Iva mħeġġa, iva ħerqana, iva dgħajfa, iva fraġli. Għax int miegħi mulej, m'għandix għax nibsa. Għalhekk bħal Marija ntennilek, hawn jien il-qaddej tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Amen. Talba u stqarrija tas-sew ħirġa mill-qalb ta' dan iż-żagħżugħ ta' 25 sena mir-raħal ta' Kerċen Fawdex illi għada l-isqofi qiegħed ideħ fuqu u jiġi ordnat saċerdot. Huwa jaqra l-istorja ta' ħajtu fid-dawl tal-grazzja ta' Alla li tilħaq propju fejn huwa l-aktar dgħajjef fil-qalb tal-bniedem biex titrasformah is-sawru f'dak li trid hi. Semma b'ħafna emozzjoni l-momenti saljenti tal-ħajja tiegħu, momenti ta' formazzjoni fil-komunità sa minn ċkunitu sal-moment propju tal-formazzjoni fis-seminarju u diversi esperjenzi fil-komunitajiet parrokjali għawċin u anki oħrajn lil fejn huwa kompla jikber u jifforma ruħu. Ejjew issa ngħaddu għall-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni waqt li ma ninsewx li għandna qudiemna l-preżenza ta' Ġesu ħaj fl-Ewkaristija u nilqgħu għalhekk il-barka tiegħu permezz ta' dan l-innu sabiħ dawwal moħħi. Min fuq il-karta fidejna ngħidu flimkien it-talba sabiex il-mulej jibgħat iktar vokazzjonijiet qaddisa fid-djoċesi tagħna. Missier qaddis sejjaħ aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħek lil dawk li sejjaħ għejnhom jisimgħu u jilqgħu l-istedina tiegħek. Lil dawk li jilqgħu l-istedina tiegħek għatihom li jirbħu l-biża' u t-tfixkil li jiltaqgħu miegħu fit-triq. Lil dawk li jinsabu fit-triq għamilhom ħaddiema dejjem aktar qaddisa u ħabrika għal ibnek Ġesu. Ninżlu għal-kubtejna. Niftakru wkoll fil-benefatturi ta' dan il-post dawk li jaqsmu l-karità tagħhom magħna u hekk jagħtu l-ħajja lis-seminarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Dal-misteru għal-kubtejna ejjew mela naturaw u qudiem ir-riti ġodda surit qodma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi lej jaraw lill-missier inroddu liben qalbna kollha kull tifir lejhom madberik ta' qalbna il-ħabbitna l-fuq it-tir lill-ispirtu li ġej min
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajeta dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nilqgħu aħna wkoll flimkien ma' dawk preżenti hawnhekk fis-seminarju Minuri ta' Għawdex il-barka ta' Ġesu Ewkaristija fuqna, fuq id-Djaknu Franklin, fuq id-Djaknu ieħor Matthew seminaristi, il-komunità kollha tas-seminarju, fuqna l-koll il-poplu għażiż tiegħu u li jindukrana, jħarisna, jħossibna, iberikna u li ikompli għatina ir-rajja skont il-qalb tiegħu. Nitolbuh il-lejla o Ġesu, raj tajjeb tagħna, kompli ira il-merħla tiegħek fil-Knisja f'Għawdex u fid-dinja kollha. Grazzi, Sinjur Alla. Aħfir li, Sinjur Alla. Nejdu flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek li sem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbirhom tal-Alla Marija Santisma, imbierek għal-qazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek li sem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġu il-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popli kollha, għax kbira jitjubitu mana, u kelmet il-mulej jidduma għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Waqt li id-Djaknu jieħu lura fil-kappella tas-seminarju il-Ġesu Ewkaristija fejn se jibqa' għal-qima tagħna u għat-talb tagħna matul il-lejl. Matul dan il-lejl se jkun hemm l-adorazzjoni miftuħa fil-kappella tas-seminarju fit-Triq Enrico Mizzi Victoria b'talb għall-ordinant. Dan il-lejl jibda mill-10 tal-lejla propju ftit tal-ħin ieħor u jkompli sas-7 ta' filgħodu ta' għada. Fismi u fisem Father Joseph, ir-rettur l-ewwel nett irroddulkom ħajr mill-qalb tal-preżenza tagħkom il-lejla u tal-li ingħaqadtu magħna fit-talb. Nirringrazzjaw anki il-Monsignor Isqof tal-preżenza tiegħu il-lejla u anki tas-sosten kontinwu li itina bħala seminarju fil-ħidma formattiva tagħna. Żewġ avviżi, issa is-sagrament ser jittieħed fil-kappella tas-seminarju, l-adorazzjoni tibqa' sejra il-lejl kollha, il-lejl kollu, sa' filgħodu fis-7 fejn nagħlqu dan il-lejl ta' talb bil-kant tat-tifħir ta' sbieħ il-jum flimkien mal-komunità tas-seminarju u s-sorijiet. U nimmaġina li ħafna minnkom tafu
niltaqgħu għada il-katedral għall-ordinazzjoni illi tibda fis-6:30 ta' filgħaxija. Grazzi mill-ġdid lil kulħadd u il-lejl it-tajjeb u nagħlqu dan il-mument billi nkantaw flimkien fil-ħlewwa ta' Mejju. Dak l-innu sabiħ lill-Omna Marija f'dan ix-xahar ta' Mejju, l-innu illi tagħna il-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm Bsajla u li bih sellimna lill-Omna Marija, ukoll il-Knisja iċċelebrajnija nhar it-tnejn li għadda u il-vokazzjonijiet. Aħna niġu fit-tmiem din il-velja tal-lejla illi xandarnilkom mod dirett mill-ground tas-Seminarju Minuri ta' Għawdex b'talb għall-ordinant, il-kandidat għall-ordinazzjoni Don Franklin Mikallef mill-parroċċa ta' Kerċem. Infakrukom kif diġà smajtu illi dan il-lejl tkompli l-adorazzjoni fil-kappella tas-Seminarju Maġġuri mill-10 ta' bil-lejl sas-7 ta' għada filgħodu fejn min jixtieq mistednin ukoll sabiex ninaqdu mal-komunità tas-Seminarju Maġġuri għat-talb tat-tifħir ta' sbieħ il-jum. Però aktar importanti minn hekk infakrukom illi għada fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Katedral tal-Assunta fil-Belt Viktorja fiċ-Ċittadella l-isqof imexxi l-ordinazzjoni presbiterali ta' Franklin illi se tixxandar b'mod dirett mhux biss fuq il-mezzi soċjali ta' Dioċesi, Facebook u YouTube, imma wkoll fuq l-istazzjonijiet televiżivi UTV u Shake Television kif ukoll fuq Radio Marija u diversi stazzjonijiet oħrajn tar-radjijiet komunitarji għawċin. Għalhekk intom li ma tistgħux tattendu għall-ordinazzjoni inħeġġukom minn qalbna biex tingħaqdu magħna għal dak il-mument sabiħ ta' għada, mument għażiż għall-Knisja f'Għawdex, sadattant inħeġġukom tkomplu titolbu għal Franklin, għas seminaristi l-oħra u għal aktar vokazzjonijiet. Nirringrazzjawkom illi naqgħodtu magħna u nsellmulkom.